Il-problema ewlenija ta' Rozjen Kutajjar mhix biss li wettqet l-azzjoni li wettqet imma li għamlet dan meta hi wara kollox għandha ir-rwol politiku u issa wara dak żvelat il-medja qed tkun fil-mira tal-attakki tal-Prim Ministru. Ekstqar l-editorjal tal-Malta Today fi kritika l-azzjoni ta' Robert Abela li għalih jisu kollox xejn mhu xejn bil-Prim Ministru jakkuża lil ħaddieħor inkluż il-medja li qed tagħmel ħsara l-inkjesta pubblika dwar l-assassinju tal-ġurnalista Defni Karwana Galizja. Veritajja li jien ma se nippermetti lil ħadd li jimmina l-inkjesta pubblika. L-appell tiegħi inkluż lilek ma min taħdem inti huwa biex ma tibqgħux tixħtu attakki fuq l-inkjesta pubblika u timminawha. Dan meta kulħadd jaf li kien Abela stess li attakka l-inkjesta pubblika. L-istess editorjali fakkar fl-allegazzjoni li Rozjen Kutajjar kienet għamlita ta' sensara għal Jorgen Fenek meta kien diġà magħruf li hu kien is-sit ta' 17 Black u dak iż-żmien kien ukoll shareholder tal-kumpanija Electrogas bisħab mal-ex Chief of Staff fl-uffiċċju tal-Prim Ministru Keith Kembri. L-editorjal kompra li Kutajjar trid terfa' responsabilità politika u tal-anqas tirreżenja sakemm tnaddaf isimha u ntqal li nuqqas ta' azzjoni ta' Robert Abela ma tirriflettix il-mod li bih kien mexa fil-konfront ta' Ġustin Karwana fi kienet ġiet imġela tirreżenja.